Jisimha Marzja Marimar Matuk. Għandha 12 sena u f'dawn l-aħħar sigħat ġiet irrappurtata nieqsa lill-Pulizija. L-aħħar li deret fl-inħawi taċ-ċimiterju tal-Addolorata kienet libsa jeans u polo shirt gris ċar blon aħmar skur u li fuqu hemm il-badge tal-Iskola Marija Reġina tal-Ħamrun li tagħmel parti mill-Kulleġġ San George Preka. Magħha kellha wkoll basket tal-iskola gris skur. Min informazzjoni li għandu dan l-istazzjon jidher li meta t-tifla kienet idejn iċ-ċimiterju staqsiet dwar kif tista' taqbad tal-linja għal ħażebbuċ. F'dawn l-aħħar sigħat il-Pulizija għamlet tfittxija fiċ-ċimiterju u fl-inħawi tiegħu. Madankollu it-tfittxija irriżultat fin-negattiv. Kien biss wara 24 siegħa li l-Pulizija sabet lit-tifla. Il-Pulizija rringrazzjat lil dawk kollha li kienu ta' assistenza fit-tfittxija ta' din it-tifla.